Il-proġett tat-tieni interconnector tal-elettriku bejn Malta u Sqallija jagħmel pass ieħor importanti permezz tal-wasla u l-installazzjoni tal-autotransformer u x-shunt reactors kemm f'Malta kif ukoll f'Ragusa fi Sqallija. Fi Sqallija l-variable shunt reactor flimkien ma' tamir ieħor relatat twassal mill-bastiment ta' trasport fil-Port ta' Pozzallo filwaqt li x-shunt reactor inġar lejn is-sit tal-proġett f'Ragusa fejn bdiet mill-ewwel il-ħidma ewlenija tal-installazzjoni. Dan jinkludi trasferiment tar-reattur, il-manuvrar tiegħu sa substation u tqejjed fuq il-pedament permanenti tiegħu. Pajjiżna tlesta wkoll il-ħadd mill-bastiment tal-variable shunt reactor u l-autotransformer fost l-oħrajn li mbagħad inġarru lejn is-sit tal-proġett b'koordinazzjoni mill-qrib ma' Transport Malta. Ix-xogħlijiet ta' tqejjed fil-pożizzjoni permanenti u l-installazzjoni tagħhom se jintkomplew din il-ġimgħa. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, l-Enġinier Ismail D'Amato, qal li l-ġarru l-installazzjoni ta' dan it-tamir kienu jeħtieġu ppjanar bir-reqqa u koordinazzjoni mal-partijiet kollha involuti. Dawn il-transformer li ħajkun installat ġewwa Malta l-użu tiegħu huwa biex iwaqqa l-voltaġġ ta' trasmissjoni tal-interconnector dik ta' 220 kV għal 132 kV biex ikun jista' jiġi trasmess fin-netwerk lokali. Il-ħsieb ta' żewġ reactors wieħed f'Malta u ieħor fl-Italja huwa biex jagħmel tajjeb għall-effett tal-capacitive reactance li hemm fil-interconnector u ikun jista' jimmiljora l-effiċjenza ta' trasmissjoni tal-enerġija bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli qalet li din kisba importanti hekk kif dawn il-wasliet qed iresqu l-proġett eqreb lejn it-tlestija. Żiedet tgħid li dan se jsaħħaħ il-provvista tal-elettriku, iżid ir-reżiljenza tan-netwerk nazzjonali, jappoġġja aktar enerġija rinnovabbli u anke jgħin lil Malta tilħaq il-miri tagħha fis-sostenibilità. U dan il-pass ikompli jibni fuq il-passi l-oħra, ħalli fix-xhur li ġejjin naraw ukoll dan il-proġett ikompli għaddej biex eventwalment f'pajjiżna jkollna t-tieni interconnector li jkun qed jgħinna u jsaħħaħ id-diversifikazzjoni tas-sorsi tagħna u jtina l-opportunità li nżidu aktar rinnovabbli fil-pajjiż. La darba jibda jopera, it-tieni interconnector se jkabbar il-kapaċità tal-konnessjoni nazzjonali man-netwerk Ewropew u jiffaċilita tranzizzjoni lejn sistema tal-enerġija aktar nadifa u sostenibbli għax inaqqas sew it-tniġġis tad-diossidu tal-karbonju. Il-proġett jikkonsisti f'kejbil ta' 122 km f'qiegħ il-baħar bejn il-Matab u Ragusa b'investiment ta' 300 miljun euro li minnhom il-maġġoranza assoluta huma ffinanzjati mill-Unjoni Ewropea war li ġie rikonoxxut bħala proġett ta' importanza strateġika.